Siġġu Vojt huwa dan l-isem tal-kanzunetta li ser tkun qed titnieda nhar it-tnejn fil-5 ta' filgħaxija. Kanzunetta li ser tkun parti mill-kampanja Don't Drink and Drive, kampanja li l-għana ewlieni tagħha huwa sabiex dawk kollha illi jażlu li jixorbu fi żmien il-festi ma jsuqux sabiex kemm jista' jkun jitnaqsu l-inċidenti ta' traffiku fit-toroq tagħna. Net News tkellem ma' Chairperson ta' Transport Malta Joseph Buġejja li stqarmana kif din is-sena kollaboraw mal-grupp mużikali The Travelers sabiex il-messaġġ jasal aktar għand iż-żgħażagħ. Dis-sena ħsibna f'kampanja partikolari, għaliex ikkoperajna mal-grupp The Travelers li huwa magħruf abbastanza Malta biex nilħqu s-soċjetà u nedew kanzunetta speċifika għal din il-kampanja. Tkellimna wkoll mal-kantant prinċipali tal-grupp The Travelers Chris Gatt fejn stqarmana kif bdiet din l-idea u tana aktar informazzjoni dwar din il-kanzunetta. Song hija song partikolari, song fejn ġiet inspirata minn inċident ta' traffiku u għalhekk ħassejna l-bżonn li nikkollaboraw ma' entitajiet li nistgħu nwasslu l-messaġġ biex noqogħdu attenti speċjalment f'da żminijiet partikolari biex ovvjament min ser jixrob ma jsoqx ħalli ovvjament nibżgħu mhux biss għalina nfusna għan-nies ta' madwarna. Il-messaġġ huwa wieħed ċar. Fi żmien fejn inkunu qed nieħdu pjaċir, irridu nibżgħu għal xulxin, irridu dejjem niftakru li fit-triq maħniex weħedna u meta niftħu għajnejna filgħodu l-inqas aħbar li nkunu rridu naraw hija aħbar ta' dieqa ta' inċident ta' traffiku. U propju għalhekk il-kampanja Don't Drink and Drive ser tkun qed twassal għarfien sabiex meta nixorbu ma nsuqux.